Qabar wieħed mistur fiċ-ċimiterju tal-Addolorata. Forsi min jgħaddi minn Biswitu f'xi jum ieħor ma jħares lejh darbtejn. Forsi ftit napprezzaw li l-4 individwi mitfuna f'dan il-qabar għad għandhom sinifikat qawwi fl-istorja tagħna. Wenzu Dajer, Manuel Attart, Giuseppe Bajada, Carmelo Abela. L4 persuni li flimkien meluf ta' Maltin kienu l-protagonisti tal-irvellijiet tas-7 ta' Ġunju 1919. Bid-differenza li dawn l4 ma kellhomx ix-xorti li sentejn wara jaraw li l-karba tagħhom instemet. Is-7 ta' Ġunju 2017 fiskiet ta' Odwa Xemxija l-Kumitat Festi Nazzjonali poġġa girlanda ta' fjuri mal-qabar tal-4 vittmi tas-7 Ġunju. Iżda għalfejn. Għalfejn għandna nagħtu ġieħ li l4 persuni li mietu fir-vel ta' jumejn meta madwar 30 sena wara tlifna eluf kbar fit-tieni gwerra. X'għamlu eżatt dawn l4 ġiel biex għandna nożżuhom sal-lum 98 sena wara. Skont Peter Paul Chantar, membru fil-Kumitat tal-Festi Nazzjonali, din hija ir-raġuni. Dina il-protesta kbira nazzjonali li kienet saret fl-1919 malbuta mas-7 ta' Ġunju waslu lil pajjiżna għall-ewwel Kostituzzjoni li kienet dak iż-żmien kienet tajba. U l-Kostituzzjoni magħrufa bħala l-Kostituzzjoni tal-1921. Dawn huma missirietna li waslu li fetħu daqsxejn il-bibien ta' Malta ta' pajjiżna u bdew jaraw li l-pajjiżna mhux ta' min jiċċajta miegħu propju s-7 ta' Ġunju 1919.